F'dawn iż-żminijiet ta' Milietu li fih il-Kattoliċi jfakru twelid ta' Ġesu huwa sinonimu li fid-djar il-ħwienet u l-knejjes ikun hemm il-preżenza ta' bambin f'maxtura. Huwa fatt magħruf li l-Maltin u l-Awċin josservaw bil-kbir din it-tradizzjoni tal-bambini li huma ta' kull għamla u tip. Fil-fatt il-Mużew tal-Kolleġjata ta' Birkirkara bħalissa qed jiġbor taħt saqaf wieħed numru ta' bambini bi storja rikka warahom minn madwar 10 kolletturi privati. Uħud mill-bambini jmorru lura għal miet ta' snin u li ġejjin minn pajjiżi magħrufa għalihom bħall-Italja u Spanja. Fil-mużew li huwa post fejn hemm mal-weri wkoll affarijiet antiki li għandhom x'jaqsmu mal-istorja ta' din il-Knisja, tkellimna mal-prepostu Arċipriet ta' Birkirkara, Monsinjur Luis Suban, u li fisser x'sinifikat storiku għandha din il-wirja. Varjetà ta' bambini, jiġifieri hawn bambini tal-injam, bambini tax-xema, bambini tal-ġibs u bambini tal-kartapesta. Kull kwalità u anki l-etajiet tagħhom għandna mill-eqdem wieħed li huwa proprjetà tal-Knisja u li huwa dejjem permanenti jew kombinazzjoni huwa tal-1600 u mbagħad l-oħrajn jibqgħu ġejjin sal-1920-1930. Monsinjur Suban tkellem ukoll dwar bambin partikolari. Huma kollha għandhom storja, imma wieħed partikolari issa tarawh huwa bambin ċkejken tal-injam illi fl-1773 kien meħud Betlem u poġġewh fil-post fejn twieled Ġesu. U allura mbagħad għamlu ċertifikat, il-kustodja tal-Arti Mqazza għamlet ċertifikat li dan ittieħed hemmhekk u ta' min kien dejjem iżommu bożza il-għaliex miss il-post fejn twieled Ġesu f'Betlem. Il-wirja għandha miftuħa sal-5 ta' Jannar, matul il-ġimgħa bejn is-6:30 u 8:30 ta' filgħaxija u s-Sibt u l-Ħadd bejn id-9:00 Fil-Milietu l-ewwel tas-sena u l-għada l-wirja se tkun magħluqa.